Ġirja kontra l-ħin waslet il-Pulizija l-intervent f'waqtu li salva ħajjet tifel ta' 12 sena. Il-każ żviluppa tard is-sibt filgħaxija f'Baħar iċ-Ċaq għal ħabta tal-10 każ ta' allegat vjolenza fil-familja. L-investigazzjonijiet bdew minnu fih. TVM News huwa informat li kienet it-tifla li allegat mal-Pulizija li kien missier li x'aktarx qatel lil-ħuwa. Kienet l-azzjoni immedjata tal-Pulizija li waslet biex jinstab it-tifel li ġie ċertifikat li kellu ġrieħi gravi. Il-filmati ta' TVM News juru l-ħidma li saret wara l-instab it-tifel biex jinstab missieru Salvatore Di Prima, Taljan ta' 49 sena li l-Pulizija qed tfittxu b'rabta ma' allegat attentat ta' qtil. Fidlam ċabka u attenzjoni massima diversi taqsimiet tal-Pulizija, inklusi t-taqsima tal-klib, mejjuna anke minn membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u Ambulanza. Flimkien ma' tim mediku għall-est, il-Pulizija fitxet bir-reqqa fil-bini tal-White Rocks, minn kamra għal-oħra. Fit-tfittxija fl-inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq il-Pulizija kienet mejjuna wkoll minn żewġ drones. TVM News li segwa dan il-każ ma li beda jiżviluppa tard is-sibt filgħaxija kien informat iżda għażel li ma jippubblikax l-istorja immedjatament minħabba il-prudenza u s-sensittività tal-każ. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija spjegaw li dwar dan il-każ ma kien hemm ebda rapporti lill-awtoritajiet dwar vjolenza jew abbuż fuq it-tfal. Il-Pulizija appellat li kull min għandu xi informazzjoni dwar fejn jinsab Salvatore Di Prima biex jaddija anke b'mod anonimu fuq 21224001 jew 119 jew inkella fl-eqreb passa tal-Pulizija.